Brillanti Dance. Kun narta ġima fit-minja u nofs dejjem fuq 1. Ġew imnedija żewġ dokumenti għal konsultazzjoni pubblika blan li jkomplu jtejbu s-settur edukattiv ta' pajizna u l-kwalità ta' edukazzjoni li tingħata lill-istudenti Maltin u Awċin. Iż-żewġ konsultazzjonijiet li tnedew huma dik tal-qafas tas-sigurazzjoni ta tal-kwalità l-edukazzjoni u l-standards nazzjonali għal kwalità fl-edukazzjoni. Is-Sinjura Denis Gatt, direttur tad-Direttorat tal kwalità u l-Standards fl-Edukazzjoni, qalet li l-qafas ta' sigurazzjoni tal-kwalità l-edukazzjoni hi lill-istudenti sa' 16-il sena fiċ-ċentru tal-vjaġġ edukattiv tagħhom li saraf f'diversi beneficji għalet li l-kualita li tiġi segwita u mtejba kontinuament u li dan jitlop għal mekanizmi effettivi ta' s-sigurazzjoni tal kwalità fil-level li ta' edukazzjoni. Minnaħal oħra, fil-konsultazzjoni dwar l standards nazzjonali għal kwalità fil-edukazzjoni se jiġu identifikati joqsma li waslu għal t-tip it-tlet oqsma u l u tal-iskola it-talim u l-itos. Flimkien, dawn joffru ambjent sikur u ta' poċ li jiffaċilita' t-talim fl-imkien naraw mux biss il-kualità ta' talim li jen fil-klassi, pero u dak li jen madwar il-klassi, l-ambjent tal-iskola, il kwalifiċi ta tal-allema, iġifiri uwa e vizjoni li tara il-kualità -il b'mod b'mod ċar u b-mot e molistiku. Il-Ministru għall edukazzjoni l-Sport iż-żażaħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Grima għall li pajjiżna jemmel ta' enfasi speċjali fuq l-inklusività u l-aċċessibilità l-edukazzjoni ta' kwalità għolja għal kulħadd għandu jkun prinċipju ċentrali biex jiġi żgurat l-mudell soċjali futur Ewropew jaħdem għal kulħadd. L-għanew li wara din il-ħidma hija propju li nassiguraw li jkun hemm standards tal għola livell u fuq kollox hemm il-kwalità fis-sistema edukattiva tagħna. Allura din naraw li jkollok prinċipji bażiċi اللي فوق قويت يستيبني سيستيما سيستيما اللي تسيقورة اللي تفال تانا لستودنتي تانا يكون لهم لودة كل نجساري سابيش فلم كيما الادوكاتوري تاخو وقت البركورس ادوكاتيف تاخو مكون يستويرو داخلي والبوتنسيال سيخ تاخو والي سفلوب سيخ تاخو